Se Sokrater żenja minn Prim-Ministru tal-Portugal wara li l-Parlament irrifjuta l-budget ta' austerità li jippreżenta bilan li jindirizza l-kriżi finanzjarja. Il-probabilità hi li l-Portugal se jkun qed jaffaċċja sitwazzjoni simili għal tal-Greċja u l-Irlanda fejn tintalab għajnuna lill-Unjoni Ewropea. Fi Brussell l-lum dew jiltaqgħu l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex jieħdu deċiżjoni bilan li jevitaw li l-kriżi ekonomika tkompli tinferex fiż-żona euro. Dan is-summit qed isir fid-delta deċiżjoni meħuda mill-Parlament Portugiż li rrifjuta l-budget ta' awsterità li preżenta l-Gvern. Il-vot fil-Parlament Portugiż wassal għar-riżenja tal-Prim Ministru José Sócrates. Il-Portugal issa jinsab sitwazzjoni simili għal dik tal-Greċja u l-Irlanda bil-possibilità tkun li jitlob għajnuna finanzjarja biex jiffaċċja l-kriżi. Sa dan it-tant għadha l-kapijiet tal-Istati Membri se jkunu qed jieħdu deċiżjoni fuq il-pad dwar il-kompetittività li għandu jwassal għall-koordinament ekonomiku bejn il-pajjiżi membri fiż-żona euro. Permezz tar-rapport li tħejja mill-Europarlamentari Laburista Edward Scicluna, dan il-ftehim issa jgħid li jekk pajjiż żgħir bħal Malta jkun qed jiffaċċja kriżi finanzjarja jista' jibbenefika wkoll mill-mekkaniżmu ta' stabilità. U għandi pjaċir ngħid illi għalkemm baqgħu jinsistu li l-kliem li suġġeriet il-Ġermanja l-ikbar pajjiż fil-żona euro ma jinbidilx, però tawna il-garanzija illi l-kliem dan il-kliem jgħid illi kull membru stat li l-munita tiegħu hija l-euro u li qed jikkontribwixxi għal dan il-mekkaniżmu ta' stabilità ikollu aċċess indipendentement mid-daqs tiegħu, x'kejken jew kbir kemm ikun. U għalhekk kuntent ħafna jiena illi dan il-kliem issa ġie maqbul mill-Kunsill ukoll.